3 snin ta' ħidma bejn il-Ministeru tas-Saħħa u l-Fondazzjoni Marigold laħqet il-qofol tagħha bit-tnedija ta' Reġistru Nazzjonali għal Mart Rari. Propju fil-jum dedikat għal dawk li batu minn kondizzjonijiet rari, is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fearn u Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat żaru d-Dipartiment tal-Patoloġija fl-Isptar Mater Dei fejn osservaw mill-qrib il-ħidma sfiqa mwettqa fih dan l-istess dipartiment. Dipartiment bi 370 impjegat li għamel dijanjosi ta' kwalunkwe tip ta' mart bi 22,000 test kuljum jew ma' 8 miljun test fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari fakkar kif Malta hawn mal-25,000 persuna li tbati minn kundizzjonijiet rari. F'kummenti ma' One News Fearn fisser kif ir-reġistru se joffri bażi għal riċerka fuq il-mart rari waqt li jservi ta' pjattaforma biex il-pazjenti jingħataw sosten holistiku. Jfisser illi għall-ewwel darba ħankunu qegħdin niġbru d-dejta fuq kemm għandna persuni batu b'mart rari, x'tip ta' martu, u allura nkunu nistgħu nippjanaw servizzi li rridu nagħtu naturalment. Jiddependi minn kemm ikun hemm numri wieħed tkun tista' tagħti servizzi li hemm bżonn. Chris Fearn ħabbar ukoll li se jibdew isiru testijiet magħrufa bħala neonatal screening bilan li jiġu identifikati kmieni kundizzjonijiet fi trabi ta' twelid. Fl-istess waqt żvela li pajjiżna ssieħeb fil-European Reference Networks li huma ċentri ta' eċċellenza fejn l-istati membri jaqsmu r-riċerka bejniethom fl-aqwa interess tal-pazjenti. It-tabib Chris Barbara, Chairman tad-Dipartiment tal-Patoloġija, faħar din l-inizjattiva u fisser kif ir-reġistru se jiġbor tarif li qabel kien mifrux mat-tobba kollha. Allura id-dejta kollha tidħol f'post wieħed. Aħna qed nanalizzaw dak id-dejta, qed infittxu iktar għaliha biex nibnu iktar dan ir-reġistru u bekk allura nkunu nistgħu ngħinu lil dawk in-nies li jkollhom mart rari u wkoll nistgħu ngħinuhom biex insibulhom iktar kura għall kondizzjoni tagħhom. U b'referenza l-Alleanza Nazzjonali li twafqet 15 ilu biex taqgħad persuni b'mart rari u l-qraba tagħhom f'ambjent ta' appoġġ reċiproku, Mart il-Prim Ministru Michelle Muscat spjegat il-pass li jmiss għall-Fondazzjoni Marigold. Issa il-pass li jmiss jkun li kemm jista' jkun nibdew naħdmu b'mod iktar flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa biex dawn in-nies li bħalissa huma f'iżolazzjoni issa jibdew ħossuhom li qegħdin ma' nies oħrajn li għalkemm mhumiex qegħdin għaddejjin mill-marda tagħhom imma xorta qegħdin għaddejjin minn esperjenza simili.